Mill-ewwel ta' Lulju għal terminu ta' 6 xhur il-Ġermanja ħadet f'idejja il-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Blajta sabiex l-Ewropa terġa' tqum fuq saqajja wara d-daqqa li ħadet fil-pandemija tal-COVID-19. Is-27 stat membru mistennija jiddiskutu diversi prioritajiet. Madal l-istazzjon is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzot Zoppardi għal l-ewwel priorità hija l-irkupru ekonomiku tal-Unjoni Ewropea u l-membri tagħha. Bħala l-ewwel priorità wieħed jifhem li hija l-konklużjoni tal-budget tas-seba' snin li ġej il-Multi-Annual Financial Framework kif ukoll il-pjan ta' rkupru li qiegħda tipproponi l-Kummissjoni li issa l-pajjiżi jridu jaqblu. Ovvjament il-Presidenza Ġermaniża għandha rwol importanti biex jasal dan il-ftehim. Is-Segretarju Parlamentari qal li Malta se tiżgura li minn dan il-pjan ekonomiku Ewropew tikkonkludi pakkett finanzjarju li jikkumplimenta il-pjan ta' riġenerazzjoni tal-Gvern Malti. Li naraw li jkollna deal li jkun hemm pakkett finanzjarju li jkun jixraq għal pajjiżna li jkun mezz kif inkomplu nsostnu ħalli pajjiżna l-ekonomija tagħna tibqa timxi l qudiem, nassiguraw li f'pajjiżna jkompli jinħoloq ix-xogħol, nibqgħu nagħmlu investiment fl-infrastruttura, naraw illi dak illi l-pakkett finanzjarju illi niksbu jkun wieħed pożittiv illi jkompli jgħin mad-diversi inizjattivi li diġà bħala gvern wettaqna u qegħdin inwettqu fir-riġenerazzjoni ekonomika ta' pajjiżna. Fid-dawli il-budget Ewropew għas-snin 2021 sal-2027 ilu jiġi diskuss b'nuqqas taqbil minn diversi membri stati, Zrinzot Zoppardi għallu wasal iż-żmien li jitlaħaq ftehim u jiġi konkluż. Dan il-ftehim jorbot ukoll mal-kredibilità mat-tisħiħ tal-Unjoni Ewropea. Ma jidhirx li qed hemm lok ta' aktar posponiment, hemm diversi pajjiżi, anzi l-pajjiżi kollha jeħtieġ li jkollhom dan il-pjan tal-kupru in place, kif ukoll il-fatt li jkun hemm dan il-ftehim, però l-importanti li jkun ftehim li jkun ġust u eku dak huwa l-pożizzjoni li qegħdin nagħmlu bħala pajjiż. Marbutin ma' dawn il-prioritajiet tal-Presidenza Ġermaniża, hemm ukoll pjan u aktar obiettivi għall-ekonomija aktar ħadra, it-tħejja ta' triq wiesa' digitalizzazzjoni tal-ekonomija Ewropea kif ukoll l-Unjoni Ewropea ikollha strutturi amministrattivi anqas burokratiċi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.